Hekk kif il-Knisja Kattolika qed tipprepara għaż-żmien liturġiku tar-Randan, nixtiequ nafżawkom li l-Arċidjoċesi ta' Malta se tiċċelebra l-Erba' tal-Irmiet b'mixja penitenzjali bejn il-parroċċi ta' Ħalsafi u dik ta' Żurrieq. Il-mixja tibda mill-Knisja tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħalsafi u tintemm fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina ġewwa Żurrieq, fejn l-Arċisqof se jiċċelebra qudiesa mal-ġemgħa. Kulħadd mistieden għal din iċ-ċelebrazzjoni djoċesana li se ssir fil-5 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija. Aktar dettalji fuq jublew.mt. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Min ikun sab ħabib ta' veru ikun sab teżor. Hekk tgħidilna l-kelma tal-Alla llum fl-ewwel qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Imma Ġesu wkoll illum fil-Vanġelu jitkellem fuq ir-relazzjonijiet, mod speċjali fiż-żwieġ li għandhom ikunu relazzjonijiet mibnijin fuq is-sinċerità, fuq il-lejaltà, fuq l-imħabba vera. Ejjew nitolbu l-Mulej li narfu il-kelma tiegħu ħanejxuha fil-milja kollha tagħha. Aħfrilna Mulej ta' kemm ma fittixniex tassew l-għaqda u l-imħabba miegħek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek ma ħadnijiex daqshekk bis-serjetà f'ħajjitna u għarrafna xi ġifieri tħobb kif għallimtna int. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna Mulej ta' kemm ma konniex xhieda fil-ħbiberijiet tagħna tal-imħabba sinċira, aħfrilna ta' kemm ma ħdimniex biżżejjed għall-għaqda fiż-żwieġ. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u bl-emil nagħmlu dak li joġob lilek. Ġesu Kristu ibnek li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Fom li jagħti gost ikattar il-ħbieb u l-sin jitkellem tajjeb ikollu ħafna min jirrispettah. Ħajkunu ħafna dawk li jsellmulek, imma wieħed felf dawk li jagħtuk parir. Meta tikseb ħabib, iksbu wara li tkun ġarrabtu u tkunx maġġel biex tafda fih. Għax hemm minnu ħabib meta jaqbillu u ma jaqafx miegħek dakinhar tal-għawġ tiegħek. Hemm il-ħabib li jinbidel fadu u bajb tiegħek jikxef li għandu tilwima miegħek. Hemm il-ħabib li joqgħod miegħek mal-mejda imma ma jaqafx miegħek dakinhar tal-għawġ.
Fit-tajjeb tiegħek ikun isu int u b'wiċċu minn quddiem jikkmanda lil qaddejja tiegħek. Imma jekk tkun makus idur kontrik u jinħeba minn quddiem wiċċek. Inqata' mill-edewwa tiegħek u oqgħod b'seba' għajnejn fuq ħbiebek. Kien sod il-ħabib ta' min jafda fih u min isib wieħed ikun sab teżor. Ma tibdlu ma' xejn ħabib tafdah u m'għandekx kejl biex tkun taf x'isarraf. Duwa tal-ħajja ħabib tafdah u jsibu min jibża mill-mulej. Min jibża mill-mulej imexxi tajjeb il-ħbiberija tiegħu u kif ikunu ikun ħabibu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek. Imbierek int mulej, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Bil-kmandamenti tiegħek irrid nitaxxaq. Qatt ma ninsa l-kelma tiegħek flimkien, mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Femni triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq ġubijietek. Flimkien? Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha insib l-għaxqa tiegħi. Flimkien? Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek. Il-kelma tiegħek il-verità. Għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu telaq minn Kafarnaum u mar fl-art tal-Ludija li hemm mill-Ġordan. U n-nies mill-ġdid inġabret madwaru u hu kif kienet id-drawwa tiegħu reġa' qabad jgħallimhom. Resqu xi Fariżej lejh u biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil martu. Weġibhom u qal: x'ordnalkom Mosè. Qalulu: Mosè ta' permess li wieħed jagħmel il-kidba tad-divorzju u jibata. Imbagħad weġibhom Ġesu: minħabba l-ebusija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni. Iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela r-raġel iħalli il-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'kien daħlu d-dar, id-dixxipli reġgħu staqsewh fuq dan. U hu qalilhom: min jitlaq lil martu u jiżżewweġ oħra jkun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq lil żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Armonija. Armonija hija xi ħaġa li toħroġ mill-mużika. Jiġifieri, bejn min idoq l-istrument u l-istrument tiegħu
irid ikun hemm relazzjoni fina, b'saħħitha, tajba. Mhux lakemm tibda ddoqq, ħna smajna l-arpa ddoqq, imma mhux kemm ngħid jiena ħanibda ndoqq l-arpa, il-mod kif tpoġġi subajk, in-noti, kollox jipproduċi armonija. Jista' jkun hemm min jaf idoqq l-arpa u jista' jkun hemm min jaf idoqq l-arpa, imma wieħed persuna tgħid il-kemm sabiħa din l-armonija li ħirġa. U persuna oħra għax ikun hemm x'ikun hemm tista' tgħid imma donna mhix ħelwa din il-mużika biżżejjed, m'hemmx armonija biżżejjed. Għax l-armonija tfisser relazzjoni kif smajna fl-ewwel qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Relazzjoni ta' ħbiberija sinċira. Anke biex iddoqq strument irid ikun hemm relazzjoni, aħseb wara bejn il-bnedmin. Kemm irid ikun hemm relazzjoni fina b'saħħitha mimlija rispett u fiduċja biex tista' timxi l qudiem. U għalhekk fl-ewwel qari smajna min isib ħabib isib teżor. Min isib ħabib veru isib teżor. Għaliex tista' tgħid dawk ħbieb għax tkun tafhom ftit. Imma mbagħad tgħid dak ħabib tas-sew, mhux biss nafu ftit, naf fejn joqgħod, forsi ħriġna flimkien, ħadna xi ħaġa żgħira flimkien, imma hemm relazzjoni b'saħħitha, relazzjoni tajba. Nerġa' ngħid, relazzjoni mibnija fuq lealtà, sinċerità u imħabba veru. Ġesu illum fil-Vanġelu forsi aħna nistgħu ngħidu dawn x'affarijiet huma kiteb id-divorzju Mosewta. U faċli neħduha din il-kidba tal-Vanġelu tal-lum minn San Mark superfiċjali. Mela Ġesu ma jridx id-divorzju, però Ġesu ma tkellimx hekk. Ġesu f'dan id-diskors kollu tkellem fuq ir-rispett lejn il-persuni. Fuq kif għandna nikbru fir-rispett. Tant li l-Fariżej marru jistaqsu għallu jista' raġel jibgħat il-mara tiegħu. U Ġesu weġibhom x'qalilkom Mosè? Mosè qalilna nistgħu nikbu il-kidba tad-divorzju u nibagħtuha. Imma ma marrux nisa jgħidu l-Ġesu aħna nistgħu nibagħtu l-żwieġna. Għaliex? Għax il-mara kienet ikkonsidrata oġġett. U allura inti tista' tibgħat il-mara imma r-raġel. U Mosè anke fil-liġi tiegħu, fil-kelma tiegħu, biex jirrispetta wkoll kemm jista' skont it-tradizzjonijiet il-mara jiktbilha il-karta tad-divorzju. Mhux tħallija lampa stampa kif jgħid il-Malti. Dik kienet il-kitba tad-divorzju. Rispett lejn il-mara li int qed titlaq. Għax dik mhix oġġett. U Ġesu meta jkun waħdu magħhom u jitkellem mal-apostli biex ifehmhom, ma jgħidx biss meta raġel jitlaq il-martu u jżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju, imma jgħid u jekk mara titlaq lil żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. U allura Ġesu qed jgħidilna il-persuni kollha huma indaqs jekk hux raġel jew mara ma tagħmilx differenza, mhumiex l-istess biex jikkumplimentaw il-xulxin. Imma kull persuna hija indaqs quddiem Alla. U hemmhekk fejn tikber ir-rispett u l-lealtà. Meta nibdew nistmaw il-xulxin indaqs. Kemm fil-ħbiberiji u kemm fir-relazzjonijiet iktar intimi bħal huwa żwieġ. Aħna rridu nistmaw il-xulxin indaqs. Għalkemm maħniex l-istess. U maħniex l-istess biex nikkumplimentaw il-xulxin.
U jekk bdejt bl-armonija u kif min qiegħed idoqq l-istrument irid ikollu dik ir-relazzjoni ma' dak l-istrument, hekk ukoll nispiċċa. Aħna biex nikbru fil-ħbiberiji irid ikollna relazzjoni li minnha toħroġ armonija sabiħa, tajba, li tpaxxi u tenni l-qalb u l-moħħ. Ejjew issa flimkien impoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. U nitolbu l-ewwel u fuq kollox għall-qdusija tiegħu il-Papa. Imma mhux biss għalih imma l-morda kollha biex ma jħossuhomx waħedhom jew iħossuhom f'dan il-mumenti diffiċli għaliex il-mulej qiegħed magħhom u jħossu l-preżenza tiegħu fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex jarfu jirrispettaw kull persuna, x'kull persuna hi ġbija ta' Alla u jaħdmu għall-għaqda u għall-imħabba u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli u b'mod speċjali llum la tkellimna fuq iż-żwieġ, nitkellmu fiż-żwieġ biex il-mulej jagħti d-dawl, il-qawwa ħalli narfu tassew ngħixu f'armonija u ħbiberija. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll ħalli aħna nkunu strumenti ta' paċi, ta' mħabba, ta' ħbiberija għall-oħrajn fil-momenti l-aktar diffiċli. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. U niftakru wkoll fl-eżiż tagħna mejtin biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna li minnek ġej kull ma hu sabiħ, kull ma hu imħabba, x'inti mħabba. Għallimna ngħixu fl-imħabba tiegħek bħal aħwa, ħbieb u anke fiż-żwieġ. U dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk it-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu u b'fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u ntennulek. Qaddis
Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, fl-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna, fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint, mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati bħal ħobs. Ratt il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mument fejn nuru l-imħabba tagħna ta' aħwa u liet l-istess missier nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi lil xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla. La li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt biss Iżdajt kelma waħda U u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu koala li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha irċevejna ir-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Mulej, ħenna l-Papa Franġisku, b'mod partikulari f'dan il-mument ta' djufija. Għatih is-saħħa sabiex ikompli jaqdi l-Knisja tiegħek b'imħabba, umiltà u dedikazzjoni u jkun ta' tama għal kull min qed ibati. Mexxi bl-ispirtu tiegħek lil min qed jieħu ħsieb saħħtu. Bi Kristu Sidna. Amen.
B'sim tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna ħlesejna u iqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien fil-Ort tal-Ġetsemani, għamel l-orazzjoni u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-tbatija meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-tbatija, meta Sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna,
għalik isma t-talb tagħna dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru ta' dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-dubietna bħalma naffru l-menuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għamel. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-dubietna bħalma naffru l-menuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għamel. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija
il-mulejmijak imbirkajnt fost il-nisa, birak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, birak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, birak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, birak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, birak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajnt fost il-nisa, birak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu għaliex aħna u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-dubietna, palma nafru l-minu ħati għalina, id-daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erbieħ eżistana, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Verġni mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xeba ta' xbejbiet. Itlob Om għalina. ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħniena. Itlob Om għalina. tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob Om għalina. it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq kull imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob Om għalina. ta' min ħalaqna. Itlob Om għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena.
Itlob xebba għalina. dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob tron għalina. tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob torri għalina. tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tal-aqda, Itlob bib għalina. tas-sema, Itlob kewba ta' għalina. filgħodu, Itlob saħħa għalina. tal-murda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob sultana għalina. tal-patriarki, Itlob sultana għalina. tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella fis-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Henna lina tlopalina qaddisom malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għati li inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza Marija Glorjuża dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek l-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, u mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla, Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.